Ġmiel il-Belt Valletta, l-kapitali li fiha trabba Lewis Henwood fejn sab l-ewwel identità tiegħu bħala Belti. Fil-bidu ta' żwieġ tiegħu mar joqgħod l-isla fejn qatta l-bqija ta' ħajtu flimkien ma' martu. Il-Forti Sant'Angelo fil-Birgu huwa marbut mal-memorji tiegħu. F'żożitu daħal fir-Royal Navy bħala baħri, tant li qatta kważi ħajtu kollha jaħdem fuq il-baħar jidderieġi bastimenti ta' kull tip tal-Merchant Navy u ħadem ukoll fil-port il-kbir fuq id-dajes tat-turisti fejn kien jispjega l-imkejjen storiċi tal-port u madwar il-Gżer Maltin. Il-belt tal-isla kienet tant tal-qalbu fejn inħatar bħala t-tieni sindku tagħha bejn l-1997 sal-1999. Biex Lewis Henwood jibqa' mfakkar fi ġnien il-Gardiola, ġiet imwaqfa plakka l-memorja tiegħu. Iltqajna ma' bintu Claire Bonello Henwood fejn tlabnija tgħidilna minn fejn nibtet l-idea ta' din il-plakka. Hija qaltilna li tkellmet mas-sindku attwali li flimkien mal-bqija tal-kunsilliera qablu dwar din il-plakka. Peress li d-dadim il-belt u ħadem Sant'Angelo kien sindku tal-isla u għamil ħafna affarijiet tajbin hawn l-isla speċi ddeċidejna li jagħmluha. Fl-10 ta' April għalaq 7 snin mejjet u tkellimt ma' Father Robin ukoll mal-Arċipret tal-isla Father Robin Camilleri qalli li ħajjiġi jagħmel qudiesa u ġiet l-Onorevoli Alison Civelli għaw tara l-plakka u kixfita u għamilna festin żgħir bejnietna vera ħadna gost u issa dil plakka midħol il-Gardiola li hija missieri ħajbqa' ħajja hawnhekk fejn il-ġnien li tant kien iħobb.